Aktar minn 41% ta' negozji qed jesperjenzaw diffikultajiet kbar minħabba l-inflazzjoni. Dan apparti li fi żmien il-festi tal-miliet il-bejgħ naqassew. Dan joħroġ mill-sħariġ li sar mill-Kamra ta' Negozji Żaru Medji fost il-membri tagħha b'kollaborazzjoni mal-kumpanija Misco fejn in-negozji qalu li l-aktar 4 kwistjonijiet li bħalissa qed jinkwetawhom huma l-inflazzjoni, il-korruzzjoni, il-governanza tajba u żieda esaġerata tal-popolazzjoni. Mill-isħariġ riżulta li l-maġġoranza tas-sidien tal-ħwienet jemnu li pajjiżna miexi fid-direzzjoni l-ħażina. U għalhekk hemm element ta' inċertezza, tant li mhux konvinti li għandhom jinvestu fil-kumpanija aktar fix-xhur li ġejjin. Għal minn hekk hemm li 66.5% li jemnu li kollox mistenni jibqa' żgħar kif inhu jew saħansitra imur għar mis-sitwazzjoni li qegħdin fiha. L-istħarriġ jikkonferma li l-konsumatur qed jonfoq inqas mis-snin passati. Dan apparti li 40% ta' dawk li wieġbu qalu li jesperjenzaw tnaqqis fil-profitt li għamlu. Dwar żmien il-festi kienu biss 27% dawk li qalu li raw żieda fil-bejgħ ta' prodotti jew servizzi tagħhom meta kumparat mas-sena ta' qabel. B'37% esperjenzaw tnaqqis fil-bejgħ. Il-Kamra ta' Negozji Żaru Medji nnotat li żieda fil-prezzijiet mhux qed issir li xi negozji qed jabbużaw iżda għaliex m'għandhomx għażla oħra quddiem l-ispejjeż li qed jesperjenzaw, kif spjegalna d-direttur tal-Misco Lawrence Zammit. Ma kellniex biex ngħidlek negozji li abbużaw mill-inflazzjoni u qabdu għollew il-prezzijiet iktar milli kellhom għalfejn. Però naturalment bil-mod il-mod qegħdin negozji qed jirrealizzaw ukoll da l-istħarriġ jurih li qed jaslu f'salib it-toroq. Mhijiex sostenibbli li inti tibqa' tbieħ iżid il-beħ mingħajr ma żżid il-profitti, anzi billi tnaqqas il-profitti, mhijiex sitwazzjoni sostenibbli u allura meta jiġu wkoll mistoqsija jekk huwiex żmien tajjeb biex tinvesti, il-maġġor parti ma qalux iva. Il-persentaġġ li qalu iva kien persentaġġ relattivament żgħir u da juri biċ-ċar illi fejn stħarriġ bħal da sena ilu kien juri element ta' entużjażmu qawwi fost is-settur tan-negozju, jidher dak l-entużjażmu qiegħed imajna. Fid-dawn ta' din is-sitwazzjoni ċ-Chamber tal-SMEs qed tissuġġerixxi fost l-oħrajn li l-VAT titnaqqas minn 18% għal 15% sabiex pajjiżna jirnexxielu jiġġieled l-inflazzjoni u li titneħħa t-taxxa tas-sisa, taxxa moħbija fuq prodotti li huma meqjusa neċessarji għal ħajja ta' kuljum fosthom l-ilma u prodotti ta' iġiene personali.